kien hemm il-protesti li inti attendejt għalihom, kont parti anzi sew minnhom, u kien hemm mument meta inqala l-inkwit biex ngħidlek għax kien hemm il-karozza tal-Ministru hekk. Protesti ta' dan l-aħħar. Ta' dan l-aħħar, il-protesti ta' dan l-aħħar. Ħa naraw daqsxejn dal-filmat. Ġifieri din kienu protesti li kienet jinqala l-inkwit fihom u fimni li kollok il-Ministru hemmhekk magħluq, ġifieri kieku jisru ġieġa kienu iweġġaw u hekk inti kif l-ewwel qed ipprovajt tikkalmhom nalla kien hemm min biex ngħidu kollox, imma xorta mhux affarijiet li suppost jiġru daw fil-protesti. Konna fuq ix-xifer fil-pajjiż, meta tara dak il-filmat. Ġifieri aħna qed nipprotestaw kontra l-vjolenza li twettqet fuq ġurnalista, mod l-iktar viljak u għoxxen. Imma mbagħad nidħlu fil-vjolenza li qed jipprotesta. Permettili niċċara illi jiena kont qiegħed f'dik il-protesta bħala membru tal-pubbliku. Jien dik hija protesta organizzata minn Repubblika u Occupy Justice illi nsellmilhom għal-ħidma kbira li għamlu. Kienet fil-jiem propju meta saru ir-riżenji ta' Keith Schembri u Konrad Mizzi, in-nies kienu irvellati bir-rabja meta bdew joħorġu dawn l-affarijiet, inkluż l-arrest ta' Jorgen Fenech li kien l-istess bniedem li nqabad korruzzjoni ma' dawn it-tnej u kien hemm rabja kbira. Jiena kont qiegħed wieħed mill-pubbliku preżenti. Iva, u bdejt ikkalma s-sitwazzjoni. Wara nofsija illi dawn daru mal-karozza u ma ridux iħalluha tgħaddi. Imma tista' tapprova dik tikkundanna trid biex tkun konsistenti. Inti ewwel li min ikun fuq dak is-siġġu irid iwieġeb. Issa daw kien. Jiena għalija din ma kienitx vjolenza. Iddur mal-Ministru. Din kienet rabja tan-nies, però fil-mument. Rajta dik il-mara ddew minn fuq. Tieni ċans. Le, kienet. Tieni ċans. Fil-mument meta għaddiet kwarta, għaddiet 20 minuta jien bħala membru tal-pubbliku u naf li dawk huma nies li wiċċija fuq, tħalt biex nipprova inferraq in-nies u ngħin biex is-sitwazzjoni tissolva. Ġifieri jien naqbel miegħek illi ma rridx għall-ħares qatt ġara inċident għaliex imbagħad id-driver saq biċċa u rifes pulizija fil-fatt ċempiltilha. Fortunatament ma kellix ksur, il-pulizija tal-belt li kienu hemmhekk madwar il-karozza apprezzaw ħafna, jien għamilt dak il-ġest biex nipprova nsolvi s-sitwazzjoni propju għax ma rridx illi iseħħ inċident. Però nifhem fl-istess ħin ġew illi n-nies kienu irrabjati ħafna u kellhom għal xiex ikunu irrabjati meta bdiet toħroġ dik il-verità.